Ir-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u l-Litwanja, il-futur tal-Unjoni Ewropea kif ukoll is-sitwazzjoni fis-Sirja kienu fost it-temi diskussi bejn id-Deputat Prim Ministru Louis Grech u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Litwanja Linas Linkevičius. Flaqa li saret fil-Litwanja, id-Deputat Prim Ministru Malti wassalet ħassib tal-poplu u l-Gvern Malti għall-attakki kimiċi li seħħew fis-Sirja u kkundannhom bla ebda riservi. Louis Grech qal li l-komunità internazzjonali għandha taġixxi sabiex titwaqqaf il-vjolenza fis-Sirja. Saħaq li dan għandu jsir biss permezz ta' ħidma diplomatika u inizjattivi mill-ġnus Magħquda. Suġġett ieħor diskuss kien l-immigrazzjoni irregolari. Id-Deputat Prim Ministru waqt li jirringrazzja lill-Litwanja għall-għajnuna li tat diġà lil Malta saħaq li pajjiżna għandu bżonn iktar għajnuna mill-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Għal hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea tibda tindirizza l-problema mill-erq tagħha, jiġifieri l-instabilità f'pajjiżi fl-Afrika li minnhom joriġinaw l-immigranti li mbagħad jisbarkaw f'pajjiżna. Il-Libja għandha wkoll tkun issieħeb ewlieni f'din il-kwistjoni. Minnaħa tiegħu il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Litwanja wiegħed li l-Presidenza Litwana se tkun aktar sensittiva għal problemi li jiltaqgħu magħhom pajjiżi fil-periferija tal-Unjoni Ewropea. Intant iż-żewġ naħat qablu li delegazzjonijiet miż-żewġ pajjiżi jistabbilixxu kuntatt tal-konsultazzjonijiet fuq suġġetti ta' interess komuni. Intlaħaq qbil ukoll sabiex wara li tintemm il-Presidenza Litwana, Malta tibgħat delegazzjoni f'dan il-pajjiż biex il-Litwanja bl-esperjenza tagħha tkun tista' tagħti għajnuna fil-preparazzjonijiet għall-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea fis-sena 2017. Intant id-Deputat Prim Ministru Louis Grech ħassem ukoll fil-laqgħa informali tal-Ministri tal-Affarijiet Ewropej fi Vilnius. Fl-intervent tiegħu id-Deputat Prim Ministru Grech qal li l-Ewropa m'għandix tippretendi appoġġ jekk ma tkunx hi stess li tara x'inhuma l-prijoritajiet tan-nies fl-ibliet u fl-irħula tal-Istati Membri u taħdem fuqhom. Waqajjem ukoll il-punti li tliet istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri il-Kunsill, il-Kummissjoni u l-Parlament għandhom jikkolaboraw aħjar u jkunu aktar effettivi.